Hello, jiena Solea, ġejt minn Malta biex nagħmel snini ġo Omer, Istanbul. Jiena sibta web b'Instagram, jiena bdejt immur għand dentisti Malta nagħmel il-filling, imma bil-problema li kelli il-filling xorta beda jitlaq, jiena bdejt infittex biex niġi hawnhekk għax ma kontx kuntenta bis-snini, daw idejquni, ma stajtx nieħu ritratti u issa nħossni konfidenti ħafna b'daw li għandi issa. Mor dentisti Malta biex nipprova nagħmilhom Malta, imma bdew jitolbuni ħafna għoli u mbagħad ġejt hawnhekk u ġewni nofs il-prezz inqas u bekk iddeċidejt li nagħmilhom hawn u kuntenta ħafna li għamilthom hawnhekk. Malli wasalt hawnhekk hemm sibt il-coordinator tiegħi, ikkomunikajt ħafna tajjeb magħha, l-istaff huwa bellezza u jifhmuk ħafna u l-ħolma tiegħek jippruvaw jagħmlu ilek realtà u tiegħi jagħmlu ili realtà. Jiena kuntenta ħafna bir-riżultat, ma jiddispjaċinix li ġejt hawnhekk ġewwa Omer Istanbul, m'għandix l-ebda kliem biex nirringrazzjahom għax femuni ħafna u jiena kuntenta bir-riżultat.